Ferba snin il-paga minima nazzjonali se tiżdied bejn 12 u 18 euro fil-ġimgħa, apparti l-kola li tingħata lil kull ħaddiem kull sena. Il-ftehim dwar il-paga minima nazzjonali li preżenti għalih kien hemm il-Prim Ministru Robert Abela wasal wara xhur ta' diskussjonijiet bejn l-imsieħba u l-awtoritajiet immexxija mill-OH Commission. Bħalissa persuna paga minima idaħħal 192 euro u 73 ċentesmu fil-ġimgħa u mis-sena d-dieħla se tiżdied għal 200 euro u 73 ċentesmu fil-ġimgħa. Dan ifisser li mill-bidu s-sena d-dieħla il-paga minima bil-kola inkluża se tkun ta' 213 euro u 54 ċentesmu fil-ġimgħa. Bħalissa min għandu paga li tvarja bejn 192 euro u 73 ċentesmu u 198 euro u 73 ċentesmu fil-ġimgħa, is-sena d-dieħla il-paga tiegħu se tiżdied bejn 2 euro u 8 euro fil-ġimgħa. Apparti l-kola, dan biex iġib l-ammont totali ta' 200 euro u 73 ċentesmu. Fl-2025 il-paga minima nazzjonali se titlaq għal 203 euro u 73 ċentesmu u s-sena ta' wara din titlaq għal 206 euro u 73 ċentesmu. Fl-2027 il-paga minima nazzjonali se titlaq għal 210 euro u 73 ċentesmu. Dan l-ammont ma jinkludix iż-żieda l-kola li titħabbar kull sena fil-budget. Ta' min jinnota li fl-ewwel ftehim li sar għaż-żieda fil-paga minima nazzjonali fl-2017 wara li kienet ilha ma tiżdied għal 27 sena bejn din is-sena msemmija u l-2019 kien hemm żieda ta' 8 euro fil-paga minima nazzjonali.